Unur kbir u privileġġ għalija jiena tifel li twilit u għext il-belt sakemm iżewwiġt u ħriġt minn hawn. Imma l-belt tirrappreżenta xi ħaġa partikolari, sentimentali, anki li tqajjem emozzjoni jiena ninsostni mhux biss fost il-Beltin imma fost il-Maltin kollha. Din hija l-belt kapitali tagħna. Meta immorru barra aħna nkunu gburin b'dak li għamilna Maltin. Nemmnu fil-valuri tagħna, nemmnu fl-integrità, fil-fama tajba tagħna. Imma nemmnu wkoll li aħna għandna pajjiż sabiħ u għandna belt kapitali sabiħa. Waħda mill-aktar affarijiet li tagħtini sodisfazzjoni hija li jiena rajt il-belt terġa' tqum fuq tagħha, tqum fuq saqajja, terġa' takkwista l-ġmiel tagħha. Il-proġetti li għamilna ġol Belt Valletta, ir-restawr li għamilna. Illum timxi ġol Belt Valletta u tħossok gburi u tieħu pjaċir tara li l-Maltin japprezzaw il-Belt Valletta u tara l-barranin jifmu x'teżor kbir għandna fostna. U hija xi ħaġa din mhix xi ħaġa ta' politika, imma hija xi ħaġa tagħna l-Maltin, hija xi ħaġa sabiħa.